Il-qorti laqgħet mandat proviżorju ta' inibizzjoni li resqet l-Malta kontra l-unjin tal-bdoti l-ALPA sabiex twaqqaf azzjonijiet industrijali li daħlu fis-seħħ mat-tokki ta' nofs il-lejl biex il-bdoti jittardjaw it-titjiriet kollha tal-Malta b'nofsija. Fil-protest tagħha, l-Malta qalet l-azzjoni industrijali tal-ALPA tippreġudika l-operat tal-kumpanija u l-qagħda finanzjarja tagħha. One News jinsab informat li bl-azzjonijiet industrijali tal-ALPA intlaqtu madwar 20 titjira u mijiet ta' passiġġieri f'numru ta' ajruporti. L-azzjonijiet industrijali tal-ALPA bdew wara li l-Gvern irrifjuta li jilqa' talba tal-bdoti li jagħti garanzija ta' pakkett finanzjarju ta' 700,000 euro bħala parti mill-iskema tal-irtirar għall-piloti ta' 55 sena li tkun estiża wkoll għall-bdoti kollha anki jekk l-Malta tfalli. Bi kliem ċar kristall il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi saq li l-ALPA qed tippretendi l-impossibbli mingħand il-Gvern u t-talba tagħhom mhijiex aċċettabbli. Aħna mhux se nċedu għall-ebda rikatt. Il-Gvern nkun ċar mhux se jagħti l-ebda garanziji li ma jistax itihom. Fi stqarrija, l-Malta esprimiet id-diżappunt tagħha għal dawn l-azzjonijiet industrijali u qalet li mindu ġie firmat il-ftehim kollettiv fil-bidu tas-sena li għaddiet, l-Malta kienet f'diskussjonijiet twal u qiebsa mal-ALPA dwar l-interpretazzjonijiet ta' dan il-ftehim u kwistjonijiet oħrajn. L-Malta qalet li provat issib soluzzjoni għal kull kwistjoni li tqajmet, iżda l-ALPA baqgħet kontinwament turi nuqqas ta' rida tajba biex tassigura relazzjonijiet industrijali tajbin. Il-linja tal-ajru żiedet tajt li wara d-diskussjonijiet li ħadu 18-il xahar u bosta sfidi, inkluż teddid ta' azzjonijiet industrijali mill-bdoti infushom. Il-ġimgħa li għadda l-Malta u l-ALPA laħqu kompromess dwar il-kwistjonijiet kollha pendenti. Madankollu qalet li dan kollu sfuma fix-xejn meta waqt il-laqa l-ALPA iddikjarat li jekk il-Gvern ma jaċċettax li jagħti l-garanziji li kienet qed titlob, kienet se tieħu azzjonijiet industrijali mill-ewwel ta' Lulju, propju fl-eqqel tal-istaġun tas-sajf. L-Malta żiedet tajt li l-azzjonijiet industrijali ma jaqgħux fid-definizzjoni legali ta' tilwima industrijali u għalhekk ma setgħetx tortna azzjoni industrijali. Il-Ministru Konrad Mizzi għamilha ċara li waqt li l-Gvern għandu għal qalbu l-Malta tant li qed jaħdem fuq pjan biex ikompli kabbara, l-ekonomija ta' pajjiżna hija aktar importanti. Il-viżjoni tagħna hija li aħna se nikbru North Africa, in Sub-Sahara Africa, ġewwa l-Indja, ġewwa Northern Europe. Biex dan iseħħ għandna bżonn airline flessibbli li taħdem. Jekk l-Malta ma tkunx f'pożizzjoni li tkabbar, aħna nistgħu nżaw il-Malta Meder li hija kumpanija oħra tal-Gvern. L-options qegħdin hemmhekk. Dr. Mizzi saħaq li lan tal-Gvern irid jintlaħaq u appella biex kulħadd jiġbed ħabel wieħed. Intant fil-waqt li laqgħet il-mandat b'mod proviżorju, il-qorti appuntat il-kawża għas-smigħ għall-ġimgħa li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.